kun inte biss il-protagonist Omulej li tat il-ħajja kun inte biss il-protagonist u spirtu tal-ħaj mexxina u gwidana kun int il-ħajja tagħna ejjati l-Knisja kollha tama ġdida għal-futur ħalli nkunu sagrament għad-dinja kollha sinjal ċar ta' Kristu msallab u rxuxtat ħalli waslu verament l-aħbar tajba biex nimlew tassew bil-ferħ l-umanità kun int biss il-protagonist Omulej li tat il-ħajja kun int biss il-protagonist u spirtu tal-ħaj mexxina u gwidana kun int il-ħajja tagħna ejjati l-Knisja kollha tama ġdida għal-futur Iva uri kif se nkunu poplu tal-Alla imsejħin biex nagħtu xhieda il-koll flimkien illi s-saltna waslet fostna u bdina ndur il-qawwa sabiħa tal-qawmien kun int biss il-protagonist Omulej li tat il-ħajja kun int biss il-protagonist u spirtu tal-ħaj mexxina u gwidana kun int il-ħajja tagħna ejjati l-Knisja kollha tama ġdida għal-futur Iva ejja u waqadna ħaġa waħda ma' Ġesu li hu tassew il-verità Iva għadna ma' Ġesu li huwa ħuna li ġib fostna unità fid-diversità kun int biss il-protagonist Omulej li tat il-ħajja kun int biss